Il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech awgura lil Don Desira rebbieħa ta' The Voice Kids waqt laqali t-tellat il-ħamis fl-uffiċċju tiegħu fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonista flimkien huma tkellmu dwar il-futur tagħha fejn anki qasmet miegħu l-aħħar esperjenzi li kellha bis-seta tirbaħ The Voice Kids. Bernard Grech itkellem dwar l-importanza li artisti bħal Don Desira jibqgħu jaħdmu fit-talent tagħhom biex mhux biss jagħmlu unur lilhom infushom iżda wkoll il-pajjiżna. Don Desira minnaħa tagħha ringrazzjati l-għalliema kollha tagħha għall-gwida u s-sosten u tenniet li f'waqtiet għadha lanqas tista' temmen li l-ħolma tagħha saret realtà. Din il-kompetizzjoni kellha erba' fażijiet, kompetizzjoni li tat l-opportunità għal diversi tfal Maltini u t-talenti mużikali tagħhom b'lajnuna tal-coaches tagħhom u l-ewwelen Destiny u Gianluca Bezzina. Don flimkien ma' Julan u Luigi rnexxiela tagħmilha sal-aħħar fażi fil-waqt li rebħet is-somma ta' 10,000 euro. Il-Partit Nazzjonista ilu snin jaħdem favur l-arti f'pajjiżna tant li fl-aħħar xhur ressaq mozzjoni għal emenda kostituzzjonali biex l-arti tiddaħħal fil-Kostituzzjoni ta' Malta u bekk l-artisti Maltin jingħataw l-importanza li tiġerqilhom.